F'ġurnata l-ġmil tagħha One News żar il-faċilità korrettiva ta' Kordin. Iltqajna ma' 4 priġunieri li għalkemm bejn 4 ħitan deru sodisfatti kif kienu qed jaħdmu għalan li mal-ewwel inisseld bis-sima. Ninsab hawnhekk fil-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn minnaw ftit ieħor din il-kamra li qegħdin taraw hawnhekk se tinbidel f'waħda ta' ferħ u ħajjat ta' tfal, hekk kif il-priġunieri se jkunu jistgħu jiltaqgħu ma' tfal tagħhom propju hawnhekk. Il-kamra qed tinbena kważi kollha kemm minn dawk li qed jiskontaw sentenzi. L-aġent direttur tal-ħabs Simon Buttigieg qal li l-priġunieri se jkollhom l-opportunità jiltaqgħu ma' tfal tagħhom f'ambjent aktar adattat. Il-kamra se tkun mamra grazzi għal sponsorship mill-kumpanija Playmobil. It-tfal tal-inmates, speċjalment dawk it-tfal żgħar, naqtawhom mill-ambjent tal-ħabs u jkunu jistgħu jagħmlu viżiti mal-familjari tagħhom ferja li tkun iktar adattata għat-tfal. L-aġent direttur spjega li normalment kull persuna fil-faċilità korrettiva ikollha 3 kwarti fil-ġimgħa, ħin li fih tista' tiltaqa' ma' tfal. Staqsejna x'differenza se tagħmel il-kamra fil-ħajja ta' dawn il-familji li jinsabu separati. L-importanti li daw ikollhom quality time ma' tfal li se jkollhom ambjent adattat għalihom fejn daw it-tfal waqt li l-ġenituri qed jagħmlu l-viżiti tagħhom għandhom mod kif jistgħu jedew u jilagħbu, naħseb li ħatkun xi ħaġa totalment ġdida. Simon Buttigieg spjega li s-sigurtà mhux se tonqos. Enfasizza li Kordin mhuwiex ħabs iżda faċilità korrettiva u għalhekk huwa essenzjali li l-persuni jingħataw opportunità jirriformaw irwieħhom u ma jiġux miċħuda f'affarijiet bażiċi bħal ħin ta' kwalità mal-familja. Il-Kamra tal-Logħob tfasslet fuq idea tal-Ministru Manuel Mallija. Sissa tfal ta' priġunieri kienu jaraw li l-ġenituri tagħhom minn wara ħadid protettiv. It-tfal m'għandhomx jiskontaw sentenzi huma wkoll, temm jgħid l-aġent direttur tal-ħabs.